Inkjesta dwar id-dar tal-anzjani ta' Bormla hija neċessarja għaliex ir-residenti, il-ħaddiema u l-qraba tagħhom ħaqhom ikunu jafu għalfejn din il-binja wara 26 sena allegatament għandha problemi strutturali tant li trid titwaqqa. Dan sostnih l-editorjal ta' The Malta Independent fil-ħarġa ta' tnejn kif ftit tal-ġimgħa ilu, ir-residenti tad-dar tal-anzjani ta' Bormla ġew informati li se jitpoġġew fid-djar oħra għaliex din id-dar m'għadix sigura. Is-saga ta' djar tal-anzjani hija mifnija b'nuqqas ta' trasparenza kif għadha ma ngħatat l-ebda raġuni teknika għal dak li se jsir kif ukoll minħabba n-nuqqas issir inkjesta sabiex ir-residenti jkunu jafu x'wassal għal dan kollu. Il-Ministru responsabbli mill-anzjani Joe Etienne Bela qalbis li qed jistenna li ssirlu domanda parlamentari sabiex jippreżenta rapport. Iżda din id-domanda kienet diġà saret mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici fil-31 ta' Mejju li għadda. Fir-risposta tiegħu li ngħatat fil-5 ta' Ġunju, il-Ministru Abela qalbis li d-diskussjonijiet tal-Kabinett huma konfidenzjali. Iżda l-ħadd filgħodu waqt id-diskors tagħha Paula Mifsud Bonnici uriet ċertifikat tal-SCSA li liċenzjat din il-binja sal-aħħar ta' Jannar tal-2024 wara spezzjoni li saret f'Diċembru li għadda, meta issa din l-istess awtorità bidlet il-verżjoni u qed tgħid li din il-binja mhijiex sigura. Hawnhekk l-editur qal li dan qed iqajjem tħassib kbir dwar x'ġara minn 6 xhur ilu l-hawn għaliex binja ma tiddeterjorax f'qasir żmien. L-editorjal sostna li kaġun ta' din is-saga ir-residenti qed isofru l-konsegwenzi għaliex dawn kontra qalbhom se jitpoġġew f'residenzi ferm il-bogħod minn raħal twelidhom.